Fil-futur qrib se jiġi varat prodott tal-pensjonijiet tat-tielet pilastru mill-privat. Il-Ministru Edward Scicluna ħabbar dan waqt li qal li llum il-ġurnata tal-pensjonijiet huma riżultat ta' deċiżjonijiet li setgħu ittieħdu 20 sena ilu. Sqal li llum għandhom jiġu supplimentati b'investimenti fi prodotti ta' pensjonijiet privati b'mod volontarju. Il-Gvern issa għamel qafas meħtieġ u s-settur privat wasal biex joħroġ bil-prodott. Il-Ministru għall-Finanzi għal dan waqt id-diskors tal-ftuħ ta' konferenza organizzata mill-Borsa ta' Malta maħsuba biex tolli l-livell tal-litterizmu finanzjarju fost investituri. Fost il-kwistjonijiet li indirizza l-Ministru Scicluna kien hemm dik tal-intaxxar tad-dividendi skont l-iskeda l-antika. Għalli l-Gvern rid li għas-sena d-dieħla l-ewwel jindirizza sitwazzjoni ta' min kien għadu ma benefika xejn mit-tnaqqis fit-taxxa imbagħad jgħaddi biex jaqta' mit-taxxa fuq id-dividendi. Il-Ministru semma l-fatt li qabel l-aħħar tas-sena se tgħaddi mill-Parlament il-liġi dwar l-arbitru għas-Servizzi finanzjarji. Tkellem dwar kif diversi kienu n-nies li tilfu ħafna flejjes intortament. L-arbitru se jkun iservi ta' qorti għal dan il-qasam u se jaqta' sentenzi fi żmien qasir u mingħajr spejjeż kbar għal min jażel li jirrikorri qudiemu. Fuq kollox il-Ministru Scicluna saħaq dwar il-ħtieġa ta' aktar edukazzjoni finanzjarja.